L-awditur jgħid li matul is-sajf li għadda ħafna konsumaturi kienu qed iħossuhom urtati minħabba nuqqasijiet kbar fis-servizz tal-Arms Limited. Jissemmew il-kjujiet li ħafna konsumaturi kienu qed isibu, il-menti oħra kienu dwar kontijiet ħżiena u żbalji floti tal-Energy Allowance. L-awditur investigaw koll il-fatt li ħafna konsumaturi dew jirċievu kontijiet tard ħafna, jew saħansitra ma jirċievu l-ebda kont meta suppost jinbagħtu 6 kontijiet fis-sena. F'dokument intern kien irriżulta li f'Ottubru ta' sena ilu mal-15,000 konsumatur ma kienu rċivew ebda kont għal dik is-sena. Mir-rapport tal-awditur ħareġ li ħafna konsumaturi kienu qed jiġu kostretti jmorru għal aktar minn darba l-Arms dan biex jippruvaw isolvu il-problemi tagħhom. L-Arms iddefendiet ruħha billi qalet li l-problemi nħolqu għaliex fid-database tagħha kellha informazzjoni ħażina. Instab ukoll li mat-terz tat-telefonati li jidħlu għand l-Arms jintilfu jew jispiċċaw fil-mailbox jew inkella jkunu abbandunati. Waqt li l-Arms qalet li fl-aħħar xhur ittieħdu miżuri biex is-sitwazzjoni titjieb, l-awditur ikkonkluda li l-ilmenti tal-konsumaturi mhumiex ikunu analizzati. L-awditur appella lill-Arms biex tibdel l-attitudni tagħha fl-analisi tal-ilmenti li jidħlula aktar u aktar għaliex ma jagħmilx sens li tinvesti f'teknoloġija li mbagħad ma tkunx użata tajba.